Ħuti aħna qegħdin f'dan iż-żmien tal-miliet. U x-xewqa tiegħi lejn kull persuna, lejn kull familja, lejn il-poplu tagħna kollu, huwa li jkollna dak il-paċi li Sidina Ġesu Kristu ġabilna permezz ta' twelid tiegħu 2000 sena ilu. Jiena naħseb li ħafna familji għad għandhom il-presepju li huma jarmaw fid-djar tagħhom biex ifakkarhom f'dan il-misteru kbir. U jiena nixtieq li nħarsu lejn il-presepju bħala vetrina biex aħna nistgħu nifhmu aħjar x'ġara 2000 sena ilu. Il-qofol ta' dan il-presepju u ċ-ċentru tiegħu huwa dejjem Sidina Ġesu Kristu. Nixtieq li aħna inħarsu lejh b'għajnejn ta' fidi. L-ewwel għaliex taħt dik ix-xbija tal-Bambin Ġesu nemmnu li hemm liben Alla li ġie fostna biex ibiddel l-istorja tagħna. Issa l-umanità mhijiex waħedha f'nofsa għax twieled f'nofsa, hemm ukoll liben Alla. U nixtieq nagħmlu att ieħor ta' fidi li aħna narfu li f'dak il-Bambin Ġesu tal-presepju tagħna taħtu nistgħu naraw kull tarbija li titwieled li issa hija immarkata wkoll dik l-imħabba kbira ta' Alla l-Missier meta tal il-libnu. Illum ukoll nistgħu ngħixuha dik ir-realtà. Meta aħna f'kull persuna naraw ukoll il-preżenza t'Alla, meta narfu fil-preżenza t'Alla id-dinjità ta' kull persuna min hi. Dik l-esperjenza ta' twelid ta' Ġesu l-ewwel li jexuha kienu Sitna Marija u San Ġusepp. Kienet dik il-familja li Alla l-Missier għażel biex fiha jitwieled Ġesu u dik il-familja tinbidel għax issir il-post fejn komplet dik li aħna ngħidula l-inkarnazzjoni ta' Sidina Ġesu Kristu. F'dak il-mument dik il-familja nbidlet. Jien nixtieq li anki f'dan il-milied inħallu li anki l-familji tagħna jinbidlu. Ġesu irid ikun preżenti. Ġesu irid jikber ma' dik il-familja. Ġesu irid ikun is-sosten, il-qawwa, iċ-ċentru ta' dik li hija familja nisranija li għadha trid li jkollha Ġesu ġewwa nofsa. U mbagħad il-personaġġi li l-iktar huma komuni meta aħna naraw il-presepju huma r-rgħajja. Dawk ir-rgħajja li għaliex semgħu vuċi kienu kapaċi jmorru jfittxu. Aw għaliex marru jfittxu huma raw. U għaliex raw huma setgħu jmorru lura lejn pajjiżhom, lejn l-irħula tagħhom u jirrakkuntaw l-esperjenzi tagħhom. Jiena nixtieq li anki f'dan il-milied aħna nkunu minn dawk li għaliex rajna l-Ġesu, doqna l-Ġesu, ħallejna l-Ġesu jidħol ġewwa qalbna, aħna nkunu minn dawk li nkunu kapaċi naqsmu din l-esperjenza mal-oħrajn. Ħuti, aħna llum qed niċċelebraw il-milied għaliex dawn in-nies kollha mexux il-mulej f'mument wieħed biss, imma ħallewh jidħol ġewwa ħajjithom, ibidlilhom ħajjithom u jkunu ta' għajnuna għall-oħrajn biex huma wkoll ikollhom l-istess esperjenza. Ħuti din hija x-xewqa tiegħi għalikom ilkoll, nixtieq li ma' din ix-xewqa jien nixtieqilkom milied ħini, milied li huwa mimli bil-preżenza tal-mulej.